L-għodwa tajba, illum is-sibt 30 ta' Mejju għas-Santwarju ta' Pinu hija ġurnata importanti. L-ewwel qabel kollox għaliex hija l-ġurnata li qegħdin niċċelebraw il-100 sena mit-tqejjid tal-ewwel ġebla tal-bini tas-Santwarju ta' Pinu. Propju 100 sena ilu bħallum li kienet il-festa tal-Korpus, l-isqof kien poġġa l-isqof Kamilleri kien poġġa l-ewwel ġebla ta' dan is-santwarju. Istess ħin hija l-ġurnata li fih suppost kellu jkun hawn fostna il-Papa Franġisku. Imma minħabba il-pandemija kif tafu din iż-żjara ġiet posposta. Però il-lejla is-Santwarju ta' Pinu fil-5:30 u dan se jixxandar fuq TVM2 se jkun maqut flimkien mal-Papa Franġisku kif ukoll ma' numru sabiħ ta' santwarji Marjani fit-talba tar-Rużarju li l-Papa sejjer imexxi mill-grotta ġewwa il-ġnien tal-Vatikan. U għalhekk dalgħodu sejrin ngħidu bħala salmi il-komun tal-Verġni Marija. Hekk biex aħna wkoll fuq l-eżempju ta' Marija mill-ħajja tagħna nagħmlu santwarji ħajjin li minnhom joħroġ tifħir lill-Alla. Mulej iftaħ li xoftejja u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena il-mulej, ħanajtu bil-ferħ lil-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana tarat il-ħajr nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qiegħan tal-art, tiegħu mal-qċaċet tal-għolijiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meribaħ, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jiena għamilt. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu u bin Marija ejjew nadurawh. Alleluja. Sitt glorjuża li filgħoli, fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt lil dak li ħalqek. Bibnek sewwejtilna l-ħsara li dnub teva ġibet fuqna, bitjubitek ftaħt mogħdija biex l-imsejkna jidħlu s-sema. Inti l-bieb tas-Sultan Oli, bieb li minnu id-dawl fetx fuqna, ħajifirħu l-ġnus mifdija, għax bejk verġni sabu il-ħajja. Għamel li inti li nissebħu f'kollox lill-Missier lill-Kristu ibnek u l-Ispirtu li bħal blibsa taġmil kbir żejnuk bil-grazzja. Amen. Alleluja. Ħinja int Marija, għax bik ġi fostna is-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem ibnek
idħol għalina quddiemu. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċċa għalik imxen għajjena bħal art nieċfa maħruqa bla ilma. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tieba tiegħek aħjar mill-ħajja, xoftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħal bikel mill-aħjar li semmen nimtela u jannilek fommi b'xoftejn ferrieħa. Meta min dut fuq friexi, fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija, għaddelta ġwenħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, inti tweżinni bil-leminija tiegħek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int, Marija, għax bik ġi fostna is-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku anġlej tal-mulej il-mulej, birku smewwiet il-mulej. Birku il-mijiet kollha fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwiekeb tas-sema il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku irjieħ kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silċ u bart il-mulej. Birku ġlata u silċ il-mulej, birku il-jieli u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej, birku beraq u sħab il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej, ħatfaħru u tollieħ għal dejjem. Birku montanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ejjun il-mulej, birku wibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej, birku wolijiet il-bnedmin il-mulej. Birek Iżrael il-mulej, faħru u għollieħ għal dejjem. Birku assisin tal-mulej il-mulej, birku għaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej, birku għaddisin u intom ta' qalb umli il-mulej. Birku Anajja, Ażajja u Miżaer il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Imbirku l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int, mulej, fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u jsebħek fuq kollox għal dejjem. Int is-sebħ ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax taqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida fil-ġemma ta' ħbiebu it-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew li Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħruh bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ lill-fqajrin bir-rebħa.
bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq vrixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom u sjuf b'żewġ tixfar f'idejhom biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu il-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen is-slaten tagħhom birbit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattieni, bħala rusa tlellex bil-ġawwar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tgħammar fid-dar tiegħu u ħatara fost kulħadd. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Imbierka jent Verġni Marija mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu, bħalma kien wiegħed fil-modi fomm il-profeti għad-disejn tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. Bekk juri ħnina ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef lill-Abraham missierna li jagħtina li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-għoli jiżjara tax-xemx tiela, ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u id-del tal-mewt, ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierka int, Verġni Marija, mill-mulej Alla loli aktar minn nisa kollha tal-art. Alleluja. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marija Verġni. Infaħruh u nitolbuh tidħol għalina quddiemek ommok Marej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek int ħarist minn qabel lill-ommok minn kull teba ta' dnub, żomm safja u imbeda mid-dnub. Feddej tagħna, int għamilt lill-Verġni bla teba Marija amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għammilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Sultan ta' slaten, intrit li jommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Jew nitolbu kif għallimna Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Nitolbu. Mulej inti joġbok issejħilna f'dan is-santwarju ta' Pinu li minnu semmajt il-leħen ta' ommok Marija
lil Karni Grima u lil Franġisk Portelli. Bl-interċessjoni tal-Verġni Mqazza Marija imtella fil-glorja tas-sema, minn dak iż-żmien xerrit qatt kbir ta' grazzi fuqna. Atina nitolbuk qalb safja u tajba biex immexxija mill-kmandamenti tiegħek, nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħala nfusna, sakemm ġurnata waħda ninaqdu miegħek fil-glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej. ġbarretna flimkien mulej, kelbtek imqazza, qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erwieħ tal-familja Florjan. L-lum hija festa għażiża għas-Santwarju ta' Pinu għeluq il-100 sena mitqejt tal-ewwel ġebla. Ġurnata li fija kellu jkun fostna anke il-Papa Franġisku. Jew għalhekk ninaqdu flimkien permezz ta' din l-Ewkaristija biex infaħru lil Alla għal tant grazzi li huwa xerret fuq il-familji tagħna, fuq gżiritna minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommu Marija. Jew għalhekk ħuti narfu in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq lil festi tal-Għid bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta tħallna Ruma, Pawlu tawh permess joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-Lut u kif kienu miġbura miegħu għalilhom l-aħwa għalkemm jiena m'għamilt xejn kontra l-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna. F'Ġerusalemm tawni priġunier fidejn ir-Rumani. Dawn stħarġu il-każ tiegħi u riedu jitilquni għax ma sabuli xejn li għalih tistħoqli il-mewt. Imma billi l-Lut żammew jibes, jiena kelli nappella quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu
biex narakom u nkellimkom, għax jiena minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk li kienu jiġu għandu ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salmi nwieġbu il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej u t-tempju imqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bnedmin jitfa' biex fara għajnejh jiflihom. Il-mulej idawwar wiċċu lejn min sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot lil min iħobb id-dnewwa għax ġustu il-mulej u jħobb il-ġustizzja wiċċu jdawwar lejn minnu sewwa. Il-mulej jdawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u jwassalkom għal-verità kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxieplu li kien iħobb Ġesu miexi warajhom. Dak ix-disċiplu li waqt l-ikla kien imtet fuq sider Ġesu u qallu: Mulej, minu li se jitradik? Pietru mela kif ra dan qal lil Ġesu: U dan mulej se jsir minnu? Ġesu qallu: Inċini affari tiegħek jekk jiena rridu nibqa' sa ma niġi? Int imxi warajja. Bekk ġriet ix-xnija li fost l-aħwa li dak id-dixxieplu ma kienx sejjer imut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss jekk irridu nibqa' sa ma niġi, inċini affarik. Dan huwa d-dixxieplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u kiteb dawn il-ħwejjeġ. U aħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li janqas id-dinja stess ma kienet tesaħħom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Hekk illum għandna l-għeluq tal-Vanġelu ta' San Ġwan kif ukoll l-għeluq tal-Atti tal-Apostli. U it-tnejn nistgħu ngħidu li jgħalqu bl-istess messaġġ. Pawlu għalkemm huwa priġunier jibqa' ixandar u jwassal il-kelma ta' Alla. Għax dik hija l-missjoni tiegħu. Ġwanni, id-dixxieplu il-maħbub, huwa jistqar li dawn il-ħwejjeġ fil-Vanġelu tiegħu inkitbu biex jiena u int nilqgħu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Biex aħna nemmnu fih, biex din il-kelma lili u lilek tkompli tagħtina l-qawwa biex nagħmlu dak li jgħid Ġesu lil Pietru. Qed jgħidu lili u lilek illum, int imxi warajja. U biex nimxi wara Ġesu għandi bżonn li nisma' il-kelma tiegħu, li nilqa' il-kelma tiegħu. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti jeżjes
Ejjew nresqu it-talbit tagħna f'riġlejn il-Missier. Nitolbu l-mulej għall-Knisja tiegħu qegħdin lejliet il-festa għażiża ta' Pentekoste. Ħalli jġeddidha iqawwija bl-Ispirtu Qaddis tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għall-Papa Franġisku biex imnebbaħ ukoll mill-qawwa tal-Ispirtu Santu u jagħti anke lid-djoċesi tagħna raj spiritwali skont il-qalb ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li fil-ħarsa ta' Omna Marija jarfu jilmħu il-ħarsa ħanina ta' mħabba ta' Alla l-Missier. Biex minn dan is-santwarju huma jkomplu jirċievu il-faraġ u l-ħniena ta' Alla. Nitolbu. Illum li qegħdin niċċelebraw il-100 sena mitqejjid tal-ewwel ġebla ta' dan is-santwarju. Ejjew nitolbu lil Alla l-Missier biex il-familji tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu ikunu knejjes ħajja li minnhom jitla dejjem lejn is-sema innu ta' tifħir lil Alla kif tgħallimna Omna Marija bit-talba sabiħa tal-Magnificat. Nitolbu. Impoġġu wkoll taħt il-mant ħanejn ta' Omna Marija il-morda tagħna, il-dak kollha li qegħdin jaħdmu biex iduru bihom, biex ifejquhom, il-missjonarji tagħna li qegħdin jiddedikaw ħajjithom għas-servizz tal-foqra. Nitolbu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tiegħek u dak kollu li hemm fil-fond ta' qalbna. Għatina int li nkomplu nimxu dejjem warajk u nikbru f'imħabbitna lejk u lejn xulxin. Bi Kristus Siedna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħi glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-miġġa tiegħu iħejjina għas-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra tad-dnubiet kollha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-dieher lid-dixxiepli tiegħu kollha. Qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Spiritu għaddis li ħlaqna, ejja nilmuħna u lilna. Imla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li intlaqtilna. Intlaq pardon ta' Allah, li tiqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba, u qawwa tar-ruħ tagħna. Intqassam seba' doni, inmiet il-leviħija, tal-missier minnhom wieħed, fik bl-erf l-isnamonija. Ixel bid-daw li senesi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna, bil-mart li fih jitrabba. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok ejja fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mejti jiena nemmen fik, nittama dejjem fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talb tagħna biex kif għaddejna mir-rieħ tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll inwarbu minna il-ħajja qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna. Bi Kristu Siedna. Amen. Hekk inħeġġiġkom biex il-lejla ninaqdu flimkien mal-Papa Franġisku fit-talba tar-Rużarju. Fegħluq anke dan ix-xahar ta' Mejju. Nitolbu lill-Omna Marija biex tkompli tħarisna, biex tkompli jiżżomm il-mant tagħha fuqna, sabiex anke din l-epidemija tkompli tonqos u n-nies jerġgħu jsibu il-ħajja normali. U għalhekk l-appuntament tagħna huwa għal-lejla fuq TVM2 ir-Rużarju flimkien mal-Papa li anke dan is-santwarju sejjer ikun maqut miegħu fil-5:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew nirringrazzjaw il-Omna Marija ta' tant grazzi li hija xetħet fuqna minn dan is-santwarju, propju illum fegħluq il-100 sena mitqejjed tal-ewwel ġebla tal-bini ta' dan is-santwarju. U għalhekk flimkien bħala familja waħda induru lejja u ngħidula sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu.
komplu nejxu fil-paċi ta' Kristu.